Is-sibt 19 ta' Marzu fis-7 ta' filgħodu jibdew jinxteħtu l-ewwel voti waqt l-early voting. F'Malta din se ssir fis-sala tal-voti fin-Naxxar fejn kien hemm it-trade fair u f'Għawdex fil-Government Experimental Farm fi triq l-Imġar ix-Xewkija. Is-sibt se jivvutaw ukoll l-anzjani fir-residenzi dawk f'San Vincenz de Paul u l-priġunieri f'Kordin kif ukoll numru ta' persuni li huma pożittivi għal COVID jew li jinsabu fi kwarantina. Boris Xerri mill-Elkom kellimna dwar il-proċess għal minu pożittiv bil-COVID jew qiegħed fi kwarantina. Sistema ta' minu COVID positive jew inkella jkun qiegħed mandatory quarantine, ġifieri il-Public Health Department jgħidlu isma' inti ħriġ positive jew inkella trid tagħmel perjodu ta' kwarantina, hija li il-Dipartiment tas-Saħħa wara li notifika lill-individwu kif qed jagħmlu bl-SMS jew emails, fl-aħħar tal-ġurnata tinnotifika lill-Kummissjoni Elettorali bil-lista tan-nies kollha li jkunu ħarġu jew pożittivi jew inkella jkunu kwarantina. Issa, wara 24 siegħa minn meta jirċievu l-messaġġ l-individwi, il-Kummissjoni ħad tibda tagħmel kuntatt magħhom u biex tgħidilhom fejn jridu jivvutaw għax dawk ma jistgħux jivvutaw fejn suppost fl-iskejjer tagħhom imma ħajkun hemm ċentri apposta bħalissa għandna klieta Malta u wieħed Għawdex. Spjega wkoll x'għandhom jagħmlu persuni affettwati mill-virus u li qatt m'għandhomx f'idejhom id-dokument tal-vot. Min ikun ħareġ pożittiv jew inkella jkun qiegħed f'kwarantina u jkun għadu ma ġabarx id-dokument tal-vot, importanti li jgħid il-Kummissjoni Elettorali meta jċemplu fejn jivvota biex jgħidulhom li d-dokument mhux qiegħed għandu ħalli l-Kummissjoni tagħmel arranġamenti biex ikun tista' twassallu d-dokument tal-vot. Boris Xerri spjega wkoll x'għandu jagħmel min ma jsibx il-vot meta jmur biex jiġbru mill-Assa jew mill-Kunsill. Kull min m'għandux il-vot għandu u ma jafx hekk ma nġabarx jew le, jista' jmur l-Assa u jitlob il-vot tiegħu. Jekk jgħidulu li mhux qiegħed għandhom mhux qiegħed l-Assa, għandu dritt jagħmel rajt isma' dal-vot ma ġbartux jiena u jaraw il-pulizija mbagħad minn fejn kun inġabar. Min għadu ma ġabarx il-vot jista' jagħmel dan mill-Assa jew mill-Kunsill Lokali għada bejn it-8 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija u l-ħadd bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar. Min ma jlaħħaqx imur għal-vot sal-ħadd 20 ta' Marzu jkun fadallu l-aħħar ċans li jiġbru mit-Trade Fairgrounds fin-Naxxar jew f'Għawdex mill-Uffiċċju tal-Karta tal-Identità fir-Rabat bejn it-tnejn 21 ta' Marzu u l-ħamis 24 ta' Marzu f'nofs il-lejl. Maltin li huma reġistrati biex jivvotaw f'Għawdex u jixtiequ jiġbru d-dokument tagħhom minn Malta jew viċi versa, Għawċin li jivvotaw Malta u jixtiequ jiġbru dokument minn Għawdex għandhom jiktbu formalment lill-Kummissjoni Elettorali fuq maltagozo.electoral@gov.mt sa mhux aktar tard mis-6 ta' filgħaxija tal-ħamis 24 ta' Marzu.